Merħba għal programm ieħor miktub programm fih qegħdin niddiskutu d-diskors ta' Jaxua skont il-kitba ta' Mattew kapitlu 24 vers 6 speċjalment fejn Jaxua għalilna araw li ma tiġux imqarqa jew araw li ma titqarqux, araw li ma titqux bikom messaġġ qawwi ħafna għaliex ma ninsewx li il-kelma talla hija għall-poplu talla u hawnhekk Jaxua qed iwissi il-Knisja qed iwissi n-nax tiegħu qed jgħidulhom isma' ħudu ħsieb oqgħodu attenti u araw li ma titqarqux. U għedna x'inhi fiex nistgħu niġu mqarqa u qed naraw li nistgħu niġu mqarqa f'ħafna tagħlim falsi għaliex bħalma rajna Alla stess ċert permezz ta' Ġeremija kapitlu 23 fejn jgħid kieku għadu fil-kunsill tiegħi kienu jsemmaw kelmti lill-poplu tiegħi u jireġġawhom lura minn triqathom u mill-ħażen ta' emilhom. U dan huwa l-messaġġ li l-Knisja llum għandha verament tippridka. Ejja ħanifqu nagħmlu id-dub, ejja nindmu minn ħtijietna u nduru lura lejn Alla l-Missier, lejn traqat ta' Alla. U l-mistoqsija toħroġ ħafna waħda. X'inhuma it-traqat ta' Alla, speċjalment bħalissa li għadna għaddejjin minn dina il-pandemija tal-COVID-19 u x'irdu nagħmlu biex neħelsu din il-pandemija. Bħalma diġà qednilkom anke fi programmi oħrajn għandna tagħlim COVID-19 u fil-Bibja morru simgħuhom u fiha qed ngħaddu l-messaġġ ta' x'irridu nagħmlu biex Alla jkun jista' ifejqilna artna. Imma l-messaġġ fil-fatt joħroġ mit-tieni ktieb tal-Kroniki qed ngħidu kapitlu 7 versi minn 12 sa 14 fejn jaqraw hekk. Imbagħad il-mulejder lil Salamun billejl qallu jiena smajt it-talba tiegħek. Mela hawn diġà qed naraw li Salamun talab talba u nafu li kit-talba x'kienet taraw il-programm ta' qabel da biex tkunu tafu. U jkompli hekk il-passaġġ ċara. Uħtar talija dan il-post bħala dar għas-sagrifiċċji, ġifieri d-dar li kien bela Salamun u Salamun offra lil Alla l-Missier, Alla l-Missier aċċetta bħala id-dar fejn hu kien se jinseljem mal-poplu tiegħu. Jekk jiena nagħlaq is-sema ma jkunx hemm xita, f'kelma waħda Alla jista' jagħlaq is-sema u ma jkunx hemm xita, allura l-mistoqsija tiġi waħda isma' fejn hemm pajjiżi li qed isofru nixfa kbira, fejn hemm pajjiżi li ilha ħafna ma tagħmel xita. Jista' jkun li huwa sinjal minn Alla u jekk naraw li huma dan il-pajjiżi xi jemmnu xi prattikaw ħafna drabi naslu għal dik il-konklużjoni u ħankomplu. Jekk jien nara is-sema ma jkunx hemm xita, jekk nordna il-ġradi li jiklu l-art, xi ħaġa li nesperjenzawha anke reċentament dina is-sena jekk ma nissejjer żball kien hemm xi ħaġa simili ta' ġradi jiklu l-ħaxix tal-art, jekk il-poplu tiegħi nibgħatlu l-pesta din hija l-aktar importanti x'qed ngħidu qed ngħidu isma' dil-COVID-19 Alla qed juża biex beżbżilna widnejna, ejja ma noqgħodux niddejqu ngħidu l-kelma din Alla bagħta. Ejja ma nodqux ngħidu Alla ma jistax jibgħatha li għax ma jistax jibgħat milli m'għandux imma hawnhekk qed naqraw. X'qed jgħid Alla stess, jekk il-poplu tiegħi nibgħatlu l-pesta. Tajjeb, mela, issa ħankomplu x'jgħid Alla l-Missier u l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġa' mit-triq il-ħażina jiena nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubietom u nfejqilhom l-arthom. X'jiġifieri nerġa' lura mit-triq il-ħażina. X'irrid nagħmel allura biex ħafna jistaqsu x'irrid nagħmel biex nerġa' lura mit-triq il-ħażina. Irdu nifqu ngħixu l-ħajja pagana li aħna mdorrijin ngħixu xi ħaġa li jiena nistaġeb meta nkun qed nitkellem man-nies fuq dawn is-suġġetti jgħidu li imma aħna mhux hekk ġejna malma. Hija xi ħaġa tal-biża' għaliex mhux ġejt mal-lem ma x'qed tgħid il-kelma ta' Alla huwa fejn irridu noqogħdu attenti. U allura qed ngħidu x'irrid nagħmel biex nerġa' lura mit-triq il-ħażina. U l-istess ktieb tal-Kroniki t-tieni ktieb kapitlu 7 dit-darba versi 17 u 20 itina dik ir-risposta. U jgħidilna hekk ara u issa jekk inti timxi fil-preżenza tiegħi bħalma mexa David missierek u tagħmel kull mort ngħidlek. Tħares l-liġijiet u d-digriti tiegħi
jien insaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħek bħalma mbagħad nagħmel bħalma ntrabat nagħmel ma' David missierek u għatlu qatt ma jonqos minn nislek minn sultan fuq Iżrael. Imma jekk intom terġgħu lura u tħallu l-liġijiet u l-ordnijiet li jiena qedtilkom qudiemkom u tmorru wara l-lat oħra taqduhom u tadurawhom, jien neqlitkom mill-art tiegħi li jiena tajtkom u dan it-templu jiena kkonsagrajt tal-ismi narmih minn qudiemi u nġibu firsien in-nies u jaqa' għaż-żebleħ fost il-popli u l-ġnus. Mistoqsija interessanti toħroġ hawnhekk. X'kienet ir-raġuni li Alla ħalla r-Rumani attakkaw it-Tempju ta' Ġerusalemm u jġarfu ħtali li ma kienx qed fadal ġebla fuq ġebla. Issa jkun Alla kien qed iwettaq din il-profezija m'għandix dubju li Alla hekk kien qiegħed jagħmel. U Alla qed jgħidilna jekk intom tħarsu l-liġijiet tiegħi, jekk intom timxu mal-istatuti tiegħi u jkun jista' ifejqinna ħartna, jkun jista' jerġa' jfejqinna anke saħħitna dawk li għandhom bżonn xi tip ta' fejqan f'ġisimhom. Alla qed jgħidilna l-ewwel ma tiddu tagħmlu huwa li dduru mit-triq il-ħażina tagħkom tiġu lura għandi, sa tiġi lura għandi. Allura rridu naraw x'jiġifieri. U diġà għedna fi programmi oħra li nduru lura lejna rridu nifqu ngħixu, rridu nifqu nipprattikaw il-fest li aħna nipprattikaw pagani ġifieri sewwa u nibdew niċċelebraw dawk is-seba' festi ta' Alla l-Missier bħalma nagħmlu aħna ta' Malta Messjanika aħna is-seba' festi ta' Alla niċċelebrawhom kull sena u niċċelebrawhom pompa kbira kif suppost il għaliex dawk huma li Alla għalina biex nżommu is-seba' festi ta' Alla u lilhom irridu niċċelebraw mhux il-festi pagani tad-dinja. Sakemm inti għadek qed tiċċelebra l-festi pagani tad-dinja, inti għadek ma bdejtx iddur lura lejn Alla u ftakru x'edna ħbib tiegħi. Fil-programm ta' qabel da, semmejna l-proverbju fejn jgħid il-isma' dawk li ma jagħtux widen, dawk li ma jagħtux widen għall-kelma tal-Alla, għall-istatuti tal-Alla, għall-liġi tal-Alla, għat-Torah ta' Alla. It-tar tagħhom ma jinstemax. Ġifieri ħafna ma dawk li jitolbu t-tar tagħhom ma jaqbis is-saqaf tal-kamra fejn kienu qed jitolbu għaliex. Għax mhux tal-li ma jżommux il-liġi tal-Alla tal-li anke jgħalmu u jemnu anke n-naċ allura f'dal-każ jibdew issa jemnu illi illum m'għandniex għalfejn inżommu il-liġi tal-Alla. U dawn huma kollha problemi li l-Knisja llum qiegħda tiffaċċja. Ejja ħanaraw x'kien jgħid Jaxua meta kien ifejjeq il xi ħadd. U hawnhekk ħanirrikontaw ħanitkellmu fuq żewġ sejjer differenti. Waħda minnhom hija ta' dik il-mara prostituta li l-Fariżej illum ġabolu qudiemu u akkużawha bi prostituzzjoni Alla qallhom Jaxua qallhom min m'għandux nub u għaddab l-ewwel ġebla niżel jikteb mal-art xejn qolla rasu mara l-ħadd li fid-din il-mara. U Jaxua il-kelma ta' rekkara l-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 8 versi 10 u 11. Qam dritt u qalilha qed jirreferi għal Jaxua. Jaxua qam dritt u qalilha dak fejnhom mara. Ħadd minnhom ma kkundannak. Ħadd, Sinjur, qaltlu. Ma lanqas jien ma nikkundannak qalilha Jaxua. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Hija xi ħaġa interessanti li Jaxua qed jgħid din il-mara. Mur u millum il-qudiem titnibx iżjed. Il-każ l-ieħor huwa ta' dak it-sob li kien qiegħed f'dawk il-loġoġ ġewwa Betanja fejn kultant kien jitqalleb l-ilma u min jinżel l-ewwel fih kien ifiq u Jaxua ran il dan it-sob u fejqu. Wara li fejqu Jaxua iltaqa' ma' dana l-istess persuna fit-tempju u wara x'qallu. Ġwanni kapitlu 5 vers 14. Wara mbagħad Jaxua sabu fit-tempju u qallu ara issa fiqt qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilekx xi ħaġa qal. Mela qed naraw li kull darba li Jaxua fejjaq il xi ħadd dejjem qallhom isma' mur u tidnibx aktar. Aħna nafu li l-mard huwa r-riżultat ta' dnub.
u għax id-dinja hija fid-dnub li qiegħda allura l-bniedem huwa suġġett għal mart. Imma x'qed jgħid eżatt Jexua kull meta qed jgħid mur u tidnibx aktar. Fi ftit kliem Jexua kien qed jgħidulhom mur u tiksirx aktar il-liġi talla, mur u tiksirx aktar l-istruzzjonijiet talla, mur u tiksirx aktar il-kmandamenti talla, mur u imxi mat-Torah. Iva dik il-kelma li għal-ħafna tal-biża xekkum malma minn fuq il-pulpti, il-kelma Torah isa kelma sewda hekk beżżan-nies, fl-aħħar mill-aħħar it-Torah hija il-kelma talla, ma tistax tkun kera. U għalhekk ma nistgħux nibdluha xi hija l-kelma talla. Imma x'qed jgħidilhom Jexua allura qed jgħidilhom isma' morru u tiksrux aktar il-liġi ta' Alla biex tużaw il-kelma liġi ħalli dawk li huma mbeżza mill-kelma Torah forsi jaqgħu jaraw il-programm sal-aħħar ma jitwerrux. Anki Ġwanni din jagħmel referenza għaliha jekk intom tmorru fl-ewwel ittra ta' Ġwanni kapitlu 3 vers 4 fejn Ġwanni jgħid hekk ara. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Mela Ġwanni qed jgħid nisma' ma tinti tagħmel dnub tkun qed tikser il-liġi. Mela l-liġi għadha hemm. Għax kieku m'hemmx il-liġi kieku aħna ma nagħmlux dnub, dinha xi ħaġa li anke Pawlu jgħidha. Pawlu jgħid li isma' kieku ma kienetx il-liġi, kieku ma kienetx it-Torah, jiena ma kontx inkun naf x'inhu d-dnub. U l-istess dak li qed jgħidilna Ġwanni hawnhekk qed jgħidilna nisma' kull min jagħmel dnub jikser il-liġi mela għal daqstant il-liġi għadha tot, għadha hemm, għad irridu nimxu magħha, għad irridu naħarsuha, għad irridu nipprattikawha. Issa ejja ma noqgħodux naqgħu fir-ridikolaġni u nsemmu affarijiet li ma nistgħux nagħmlu ta'. Għaliex ħafna jġibu ħafna argumenti fuq is-613 il-kmandament. Fuq is-613 il-kmandament nagħmlulkom programm ukoll mhux problema, forsi ndaħluh f'dina s-sensiela fejn qed insemmuha biex bħalma qalilna Jexua ma niġux imqarqa, ma jista' jkollu jkun programm għalih. Imma x'qed naraw? Qed naraw li meta nagħmlu dnub inkunu qed niksru il-liġi prattikalment jekk inti jkollok aktar minn Alla wieħed qed tikser il-liġi. Jekk inti ma tweġġaħx l-ommok u l-missierek inti qed tikser il-liġi. Jekk inti semmi l-isem ta' Alla fil-batal qed tikser il-liġi. Jekk inti qed tisra, jekk inti qed tikdeb, jekk inti tixtieq affarijiet tal-oħrajn dawk l-affarijiet li l-10 kmandamenti jgħidu. Jekk inti dak li Alla qallek tagħmel x'tagħmlu tkun qed tikser il-liġi. L-ewwel erba' huma x'irridu nagħmlu. Ma ħallejtilkomx wieħed barra apposta, ħallejtulkom biex inħallaha l-aħħar. Ir-raba' kmandament, jekk inti ma żżommx is-sibt qaddies qed tikser il-liġi. Ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. U ma ninsewx jgħidilna anke ġagbu li min jikser kmandament wieħed ikun kiser il-liġi kollha. Mela ħafna imsejħa Kristjani kull ġimgħa. Anzi ngħidlek kull jum. Tgħidli għaliex kull jum. Għaliex jekk inti temmen f'qalbek li m'għandekx taħt il-liġi, inti kull jum qed tikser il-liġi. Mela inti kull jum qed tikser il-liġi. Speċjalment nhar ta' Sibt jekk ma żommux qaddies qed tikser ir-raba' kmandament ħabib. U għajja naqtawa di li Ġesu Jexua żammhom għax żammhom Jexua aħna m'għandniex għalfejn żommhom, dan huwa logħob bid-diskors imkien m'hemm miktub dak id-diskors, anzi xi ħaġa gravi, xi ħaġa fatali illi ħafna Kristjani jagħmlu huwa li jikkwotaw x'qal Jexua li jiena ġejt biex inwettaq il-liġi u l-profeti u żewġ vrus qabel ma jaqrawhomx, iż-żewġ vrus qabel fejn Jexua qal ara ma taħsbux li jiena ġejt biex inwaqqa l-liġi u l-profeti. Ġifieri xu għadilna, qed jgħidilna Jexua qas biss taħseb fuqha di, qas biss tgħaddilek minn moħħok ħasseb wara kemm nagħlimha, kemm nipritka u kemm inżomma. Il-liġi tal-Alla għadha hemm u titteqpa' tinżamm kuljum. Sakemm id-dinja għadha qed tiġi kontra l-liġi tal-Alla, issa mhux qed nitkellem hawnhekk iktar milli qed nitkellem kontra dawk li jemmnux f'Alla, dawk li ma jemmnux b'Alla, ma jemmnux ħajksru l-liġi u ma jinteressahomx. Imma ħafna huma dak il-Kristjani illi qed jiksru l-liġi
Illa li xek ġew Malma l-issa m'għadniex taħt il-liġi u ġimgħa wara ġimgħa miljuni kbar ta' nies jiksru il-kmandamenti tal-Alla. Mhux ta' bxejn. Alla du ma fejqinniex Alla, mhux ta' bxejn qed jiġu dawn l-affarijiet fuqna. Mhux ta' bxejn għandna din il-pandemija madwarna. L-ewwel waħda ta' għad hemm ħafna affarijiet oħra wara jamorru għaraw il-ktieb tar-Rivelazzjoni ħalli tkunu tafu x'inhu ġej għad-dinja għaliex id-dinja ma timxix mal-liġi ta' Alla. Ejja ħalli nkomplu naraw x'jiġri meta il-poplu ma jimxix mal-istruzzjonijiet ta' Alla. Illa għaliex bħalma nafu aħna konsegwenzi tagħna, l-atti tagħna għandhom konsegwenza. L-atti tagħna, l-affarijiet kif nagħmluhom aħna għandhom konsegwenza. U wara x'jgħid Alla permezz tal-profeta Iżajja 24 versu 1 sa 5 jaqra hekk ara. Ara l-mulej se jbattal l-art u jagħmel deżert minnha. Se jaqlibha taħt fuq u jxerret il-min jammar fiha. U l-qassis ikun bħal poplu u s-sit bħal qaddej, is-sitt bħal qaddeja tagħha, il-bejjeħ bħal xerrej min jislef bħal min isellef, min jiddejjen bħal min idejjen. Titbattal l-art għal kollox u d-dinja titneżza għal kollox għax lissa nilmulej din il-kelma. Imnikta l-art u mibdiela, mifnija u mitluqa d-dinja. Is-sema u l-art it-tnejn mifnija. U tinġset l-art taħt min jammara għax ħallew il-liġijiet u ma qadux għal praċetti kissru il-patt ta' dejjem. Għajdu li intom, maħniex għaddejjin minn daw il-5 sifrus bħalissa. Mhuwiex Alla qed ineżza id-dinja minn dak kollu li d-dinja tagħmel biex ma tagħtix glorja lill-Alla. M'għandniex il-clubs u l-bars u ħwienet magħluqin, striptease club, clubs tal-futbol. Tgħidli għaliex qed issemmi l-futbol, semmejniha darba tnejn tlieta mhux noqgħod nerġa' nidħol fiha. Dak li ma jagħtix glorja lill-Alla mhux il-logħba tal-futbol, is-support, in-nies fis-sakra li jkun hemm fil-ground, id-dali tisma' joffendu wieħed il-ieħor, il-fouls waqt il-logħba li mhumiex fouls għax laqgħat plejer u għalih ma intenzjonalment ħantik daqqa f'saqajh ħanweġġaw ħalli daħluh il-ġewwa ma jkomplix jilgħab, dawn l-affarijiet ma jagħtux glorja lill-Alla. U Alla waqqafhom dal-affarijiet, kunċerti ta' ħafna kantanti u x'nafjien li ma jagħtux glorja lill-Alla. Alla qed inneżza id-dinja. Alla qed iġib id-dinja fix-xejn. U l-poplu għadu ma jridx jitgħallem. Il-problema tal-popli li qed infittxu vaċċin ħalli nkunu nistgħu nerġgħu mmorru lura kif konna s-sena l-oħra u nkomplu ngħixu dik il-ħajja li kellna. Meta suppost bħalissa d-dinja daħlet f'qoxrita, meta kulħadd qiegħed miġbur id-dar inqas ma toħroġ aktar aħjar, suppost qed inqattaw ħafna iktar ħin. Man mulej, ħafna ħin nistudjaw il-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla huwa importanti nistudjaw ħabib tiegħi. Ma fiha xejn ħażin milli tidħol u tfittex u tidħol illum għandna l-internet m'hemmx skużi. Il-mezzi tal-istudju, għal folja u min jgħid mill-innaċ tiegħu biex ma jistudjawx għax inkella tikbillhom rashom, rasek ma tikbillekx bl-istudju, rasek tikbillek jekk tħallija inti tikbillek, imma l-istudju tal-kelma tal-Alla iġġibek qrib issir taf aktar lill-missier u ssir taf inti min inti fall-missier. Aħna t-talim li nagħmel f'Malta Messjanika fil-komunità tagħna jaqbgħu belħin in-nies. Meta noħorġu ċertu talim minn ġol iskrittura li 20 ta' snin Kristjani qatt ma semgħuhom. U ma jistgħux jisimgħuhom għax il-mument li jisimgħuhom jiġu f'sessihom. Il-mument li tiġi f'sessik bil-forsi kollok tagħmel ċertu passi u tiċċaqlaq minn fejn int. Ejja nkomplu. Jekk irridu li Alla jisma' t-talb tagħna jfejq in-nartna l-ewwel huwa aħna li rridu nduru mit-triq il-ħażina dak li qed jgħid Alla, jekk il-poplu tiegħi idur mit-triq il-ħażina u jerġa' jersaq lejja, jerġa' jiġi jitlob lili, jerġa' jiġi jimxi mal-liġi tiegħi u mbagħad jiena infejjaqlu artu. Mhux l-ewwel ngħidulu missier fejq in-nartna u mbagħad nibdu nemmnu fih. L-affarijiet ma jaħdmux hekk. Hija ċara anke fl-iskrittura tat-tieni
Kraki li qrajna fil-fatt qiegħda miktuba ħafna. ċara, ma nistgħux ngħidu li mhijiex. Mela allura jfisser li aħna rridu nibdew nosservaw il-liġi tagħna biex induru mit-triq il-ħażina tagħna. U għalhekk qedtilkom anke fil-programm li ieħor fejn f'Ġeremija Alla qed jgħid f'Ġeremija kapitlu 23 versu 21 qed jgħid isma' dawn in-nies mhux jinbatthom. Min qed jiġi jgħallem kontra l-liġi tagħna? Min qed jiġi jgħidlu m'għadniex taħt il-liġi? Min qed jiġi jgħid li Kristu sallab il-liġi mas-salib? Min qed jgħid li Kristu wettaha issa m'għadniex għalfejn nżommuha? Alla qed jgħid daw in-nies mhux jinbatthom. Mhux jinbatthom dawn il-profeti. Għalli ma profeti qed jirreferi. Għal dawk il-profeti li jpritkaw li aħna illum m'għadniex taħt il-liġi. Għal dawk qed jgħid Alla isma' daw mhux jinbatthom. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Hawnhekk fejn importanti li nistudjaw u wara dan il-programm jekk Alla jrid għandna programm ieħor ħalli nuru kif in-nies ġew imqarqa anke b'ċertu żbalji li nsibu f'verżjoni differenti tal-Bibji tagħna. Dan it-tagħlim ser nagħmlu anke fil-komunità tagħna jekk Alla jrid u wara li ntellgħu fil-komunità intellaħħukom anke hawnhekk u nitkellmu fuqu. Ħalli tindunaw kif il-poplu qed jiġi mqarra. Ejja ħankomplu. Mela qed naraw meta Jaxua qed jgħidilna araw li ma tiġux imqarqa, Jaxua qed jgħidilna ħajkun hemm ħafna profeti u ħajjgħidu li isma' Jaxua huwa l-Messija u mbagħad ibedu l-poplu minn Alla hekk jgħid Jaxua stess hekk jgħid ħejġu ħafna profeti folots. Ħajjgħidulkom isma' Jaxua l-Messija ta' Ġesu l-Messija, imma fl-istess ħin ħajbedu l-poplu minn Alla għaliex. Għax waqt li qed jgħidu li Ġesu huwa l-Messija, fl-istess ħin qed jgħidulhom isma' li ġew tagħtux kasa ta' dik m'għadniex taħta. U allura flok qed nersqu qrib Alla qed inkomplu mixjin fit-triq il-ħażina. Din hija xi ħaġa tal-biża', hija xi ħaġa gravi, hija l-problema li nsibu fil-Knisja moderna llum. Illi anki jiena nsiba f'argumenti meta nkun qed nitkellem ma' nies jgħidu li mhux ir-raj spiritwalità ma jgħidilna. Dispeċin ħabib, jiena ma jinteressanix x'jgħid ir-raj spiritwali tiegħek u minnu. Jiena interessani x'tgħid il-kelma tal-Alla. U jekk il-kelma tal-Alla qed tgħid kontra dak li r-raj spiritwali tiegħek qed jgħid, jiena m'għandix għażla oħra ħlif li nemmen dak li tgħid il-kelma tal-Alla u mhux ir-raj spiritwali. Kieku daw in-nies verament jistudjaw, kieku jkunu jafu x'tgħid il-kelma tal-Alla, imma l-problema tal-Knisja Kristjana hija li n-nies iridu jmorru joqogħdu bil-qiegħda fuq is-siġġu jisimgħu il xi ħadd jgħallimhom u jieħdu pjaċir b'dak li qed jisimgħu. Ma il-kelma tgħid differenti. Il-kelma tgħidilna biex nistudjaw. Għandna fit-tieni ittra ta' Timotju, fit-tieni kapitlu, minn għalija vers 15, fejn lil Timotju qed jgħidu studja. Imma dak nitkellmu fuqu fil-programm li jmiss wara dan, tibżax. Imma ħa naraw issa x'jgħid il-Ktieb tal-Ekleżjastiċi. Ktieb tal-Ekleżjastiċi kapitlu 12, versi 13 u 14 jaqraw hekk ara. Hawn l-qofol tad-diskors wara l-istema' kollox, mela x'qed jgħid hawn bil-kittieb. Qed jgħid isma' issa smajna x'għandek xi tgħid. Rajna l-kotba tiegħek. Attendejna universitajiet, missjoni, bibliċi, Bible colleges. Attendejna da kollu. Imma il-qofol tal-kelma tal-Alla hija din. Ħobb il-Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax f'dan jinġabar il-bniedem kollu. Għax Alla jġib għal-ħaq tiegħu l-emejjel kollha sal-inqas ħaġa moħbija sew tajba u sew ħażina. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk il-Kittieb ta' Ekleżjastiċi. Smajna dak kollu li għandek tgħidilna, studjajna, għamilna dak li inti għedtilna, ma l-qofol kollu tal-kelma tal-Alla da ħobb l-Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu.
Mela inti tonfoq ma nafx kemm flus, għatta ma nafx kemm kien tistudja kotba li tixtri tattendi Bible colleges. Biex imbagħad jgħidulek ir-raba' mandament illum m'għadux jgħod. Imbagħad inti issib din l-iskrittura fejn qed jgħidlek u ħares il-kmandamenti tiegħu, allura inti il min ħadd temmen. Dak li Alla qed jgħidilna fil-ktieb tal-Ekklesjastiċi jew x'qed jgħidlek il-bniedem li għandek quddiemek fuq il-pulptu jew fuq l-artal. Ejja min-naħa l-oħra ħanaraw anke xi jgħid il-ktieb tar-Rivelazzjoni. Ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 12 vers 17 jaqra hekk. U dragun intela bil-korla għal-mara. Tajjeb issa hawnhekk qed nitkellmu ġifieri dragun qed jirrappreżenta lix-xitan, il-mara hija Iżrael u mar biex jagħmel gwerra mal-qbija ta' nisilha. Mal-Knisja ġifieri, dawk li huma parti minn Iżrael, dawk li huma parti minn Iżrael spiritwali, dawk li ġew mlaqma ma' Iżrael, fuq dawk qed jitkellem. Id-dragun intela bil-kolla l-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-qbija ta' nisilha ma' dawk li jħarsu l-praċetti tal-Alla u li għandhom ix-xhieda ta' Jaxua il-Messija. Mela qed naraw anke fil-ktieb tar-Rivelazzjoni li x-xitan ser joħodha kontra dawk li jemmnu f'Jaxua u jħarsu l-kmandamenti tal-Alla. Hawnhekk ħafna Kristjani m'għandhomx problema b'dan il-vers għaliex il-fatt li huma jgħidu li m'għandniex taħt il-liġi tal-Alla u llum il-liġi tal-Alla m'għadix tottu li Kristu sallab il-liġi u wettaqa allura m'għandniex għalfejn nagħmluha, dak aqqas biss għandu għalfejn jiġru warahom id-dragun għaliex prattikalment diġà qegħdin taħt difreħ u aqqas jafu. Ma din hija ċara l-Iskrittura, irridu nħarsu l-praċetti, irridu nħarsu l-liġi tal-Alla, irridu nħarsu l-istatuti, irridu nħarsu t-Tora, waqt li nemmnu f'Jaxua. Bħalma għamel Pawlu, bħalma għamlu l-Apostli u ħafna nies li fil-ktieb tal-Atti ikkonvertew. Ġurnata minnhom kien hemm passaġġ minnhom jgħid li 3000 ruħ ikkonvertew. U xorta baqgħu jimxu mat-Tora, xorta baqgħu jimxu mal-liġi tal-Alla, imissa qed jaraw id-dawl tal-kelma tal-Alla u qed jarawha differenti minn kif kienu jarawha qabel. F'kelma waħda inti ma żżommx il-liġi tal-Alla biex issalva bħalma kienu jagħmlu u bħalma għadhom jagħmlu ħafna lut li ma jemmnux f'Jaxua, inti ma żżommx il-liġi biex issalva, inti issalva biss permezz ta' dak li jagħmel għalik Jaxua, imma b'ringrazzjament ta' dak li jagħmel għalik Jaxua inti timxi mal-liġi tal-Alla. Ejja ħankomplu. Araw x'jgħid il-profeta Ġeremija fuq il-profeti folot. Tinsewx għax huwa qed jgħid nisma' ara daw il-profeti folot ma jqalqux bikom. U stess qala għal ħajkunu ħafna profeti folot. Il-vila mhux qed jitkellem fuq nies li ma jemmnux falla, jemmnu falla. Imma l-messaġġi li waslu huma folot. Ara x'qed jgħid Alla permezz ta' Ġeremija kapitlu 23 versu 1-2. Gwaj għar-rajja li jaqirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi. Oraklu tal-mulej. Għalhekk dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael lir-rajja li jiraw il-poplu tiegħi, intom xerrittu n-naġġ tiegħi, gerrixtuhom u ma ħadtux aktar ħsiebhom arawni. Se naħseb fikom jien minħabba l-ħasen ta' għamilkom oraklu tal-mulej. Hawnhekk qed jgħid ħafna affarijiet il-mulej m'għandniex ċans noqogħdu nidħlu f'dak li qed jgħid fil-ħin li għandna f'dan il-programm, ma prattikalment dan huwa messaġġ għar-rajja spiritwali li b'dak li qed jgħidu il-poplu mhux qiegħed jingħaqad taħt il-kelma tal-Alla ma qed jinfirex, il-poplu jiena naf ħafna Kristjani illi jattendu ċ-ċerċ kull ġimgħa imma qed jgħixu fid-dnub. Naf rajja spiritwali illi jafu b'daw in-nies qed jgħixu fid-dnub. U dan hu li qed jgħid f'dan il-passaġġ għal permezz ta' Ġeremija. Li kieku l-messaġġ kien vera ifqu għamlu dnub, kieku ħafna koppji illi mhumiex miż-żewġin jaraw kif jagħmlu biex jiżżewġu. Ħalli ma jibqgħux jgħixu fid-dnub. Dak huwa l-messaġġ li rridu waslu, dak huwa l-messaġġ li rridu nduru lejn Alla nifqu nagħmlu id-dnub. Imma le r-rajja
qed waslu l-messaġġi li jridu huma ħafna drabi ssib rajja spiritwali li l-messaġġ tagħhom m'għandux jaqsam xejn mal-indiema u biex induru lura lejn Alla, anzi ssib ħafna rajja spiritwali l-messaġġ tagħhom ikun attakki kontra nies oħra, messaġġi li ma jwaslux il-naċ li għandu qoddiemu biex jindmu u isalvaw. Aħsbu naqra. Ara għax smajtu talim, per eżempju, fuq Ġeremija 23 versu 2, u żgurna mista tisimgħu. Da fuq ir-rajja qed jitkellem. Inti l-messaġġi li tisma' huwa biss kontra n-naċ, għax in-naċ mitlufa, għax in-naċ qed tgħixu fid-dnub, għax in-naċ iridu jindmu, in-naċ iridu jerġgħu jduru lura. Imma fuq da ma nisimgħux. Għaliex għax da jitkellem fuq ir-rajja spiritwali. Bħal ktib ta' Malakija, ktib ta' Malakija, l-nuku parti li nisimgħu fuqu hija fejn jidħlu l-għaxur l-offerti li kienu qed jinsterqu. Forsi jekk intom taqraw l-ktib ta' Malakija li kull ma fih jiddependi x'verżjoni ta' Bibja għandek jew 3 jew 4 kapitli, 4 kapitli, ngħidu 4 kapitli mhux tul wis. Jekk taqraw l-ktib kollu tindunaw dak il-messaġġ mhuwiex għan-naċ, imma huwa għar-rajja spiritwali. Ir-rajja spiritwali kienu qed jisirqu il-flus li n-nies kienu qed jagħtu l-għexur u l-offerti flok kienu qed jirranġaw it-tempju bihom flok kienu qed iħallsu lill-ħaddiema. Imma dak ma nisimgħux fuqhom, nisimgħu biss fuq in-naċ. U għalhekk għal in-naċ ma għodu attenti ara li ma jqarqux bikom. Ejja ħankomplu. Ħalli anke nibdew ftit nikkonkludu dana il-programm. Ejja ħanaraw x'jgħid il-ktieb ta' Deuteronomium. U dan il-passaġġ huwa importantissimu li naqrawh u nifhmuh. U issa nidilkom għalfejn. Marru miegħi fil-ktib ta' Deuteronomium kapitlu 4 u ħanaqraw vers 1 sa 2, żewġ tifrus kollox. U issa Iżrael, għatu widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. La żidu xejn ma dak li qed nordnalkom. U lanqas naqsu minnu. Qisu li tħarsu l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Mela hawnhekk qed naraw Mosè qed jgħidu lill-Iżrael qed jgħidu isma' qis li tagħmel il-liġijiet ta' Alla kif qed nagħtihomlok jien. Issa ħafna naf x'għajdu għaliex sa il-ġimgħa stess kelli anke argument ma' persuna fejn qalt li imma dawk l-affarijiet Alla tom għall-Iżrael. Iva, għandek raġun, ekku, Alla daw il-liġijiet tom lill-poplu tiegħu, il-poplu ta' Iżrael. Issa, jekk inti imlaqqam ma' Iżrael illum, inti dak il-liġijiet skont ma qed jgħidlek Mosè hawn trid tagħmilhom. Iva, veru, għandek raġun. Illi Alla dat diskors taħ lill-poplu Iżraelit. Imma Alla tawhom lill-poplu Iżraelit mhux biex iżommhom moħbin x'imkien, imma biex jallimhom lid-dinja, jallimhom lili u lilek. Dak kien l-iskop, dak kien ix-xogħol tal-qassisin illi jagħmlu l-kelma tal-Alla lill-Iżrael. Iżrael inferxa mad-dinja kollha llum suppost li baqgħet timxi wara dawn il-liġijiet. X'ġara? Intilfet, marret wara Alla tfolot. Illum il-ġurnata, u fuq dan għandna talim interessanti jismu l-eżilju ta' 2730 sena spiċċa, illum il-ġurnata Alla qed jerġa' jsejjaħ il-poplu tiegħu, il-poplu ta' Alla li kien eżiljat għal 2730 sena, issa Alla qed isejjaħlu lura biex jerġa' jiġi idur mit-triq il-ħażina u jerġa' jiġi jimlalla il-missier. Forsi ħafna ma jafux dal-affarijiet, imma dan huwa parti mit-talim li aħna nagħmlu f'Malta Messjanika fuq iż-żewġ tidjar ta' Iżrael kif huma maqsuma u kif illum il-ġurnata qed nerġgħu lura biex ningħaqdu it-tnax il-tribu. Nerġa' ngħid aħna dejjem qed nitkellmu fuq Iżrael spiritwali
Mhux qed nitkellmu fuq Iżraelit bil-passaport tal inti minn Iżrael m'għandux jaqsam il-kelma tal-Alla hija kelma spiritwali. Meta Alla qal aħna nkunu mlaqma ma' Iżrael ma jfissirx li ħanaqbdu nbijaw kollox hawn u mmorru ngħixu Iżrael, imma spiritwalment bħal Marut li kienet Moabita iż-żewġa il-Boaz li kien ludi. U anke lil-Naomi għaltilha fejn tmur inti mmur jien, Alla tiegħek ikun Alla tiegħi. U x'ġara din l-mara li kienet Moabita issa bidlet, it-twemmin tagħha ma baqgħetx iktar mara pagana imma ġiet temmel f'Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob u allura issa saret parti minn Iżrael, anke jekk ma kienitx imwielda ġewwa Iżrael. U dan huwa l-istess għalina. Aħna li aħna mlaqma ma' Iżrael, allura issa rridu nimxu wara Alla ta' Iżrael li huwa Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob, u allura rridu nsegwu dak li qed jgħid Mosè. U Mosè jgħid ħafna affarijiet, ma tantx nisimgħu lezzjonijiet fuq Mosè li forsi kif fetaħ il-baħar u kif ħabbat mal-blata u r-rabja x'maħal iċ-ċilma, ma dak huma stejjel li huma sbieħ, imma fihom anke sinifikat. Imma mhux dak biss, Mosè qal ħafna affarijiet. Nerġa' ngħid, morru qraw il-ktieb ta' Malakija l-aħħar ftit paragrafi, l-aħħar forsi 6 paragrafi, blamment ma nafx, ġorraba kapitlu li jitkellmu fuq l-aħħar jum meta Jaxua se jerġa' jiġi u Malakija qed jgħidilna qis li meta jiġi Jaxua isibkom qed tagħmlu liġi ta' Mosè. Xi problema għandhom ħafna hawnhekk. Xi problema kbira għandhom ħafna hawnhekk. Illa għaliex jekk Alla uża l-Malakija biex itina messaġġ u aħna qed immorru kontra dak il-messaġġ u qed ngħidu isma' llum m'għadniex taħt il-liġi, allura meta jiġi Jaxua mhux se jsibna nimxu wara il-liġi ta' Mosè. L-istess bħalma jgħid wieħed mill-Evanġelisti meta jiġi Jaxua, meta jiġi Jaxua se jsib fidi fid-dinja. Fidi fid-dinja ma jfissirx li tolli jdejk tgħid jiena Kristjan, ma jfissirx li inti tgħid għax jiena nemmen Balla. Dik mhix fidi. Qiegħed timxi wara Jaxua. Jaxua huwa l-kelma tal-Alla, qiegħed timxi wara l-kelma tal-Alla. Qiegħed inżommu s-sibt qaddis. Waqgħet tiekol laħam maħmud li Alla jgħidlu mhuwiex ikel. Ser tieqaf tiċċelebra l-festi pagani tal-Knisja Rumana Kattolika, il-Miliet, l-Easter, San Valentino. Ser tibda segwi s-7 festi tal-Alla l-Missieru tiċċelebra lilhom. Għax jekk le, meta se jiġi Jaxua, mhux se jsibek mixi fil-fidi. Dan huwa il-messaġġ illi Jaxua qed jagħti f'kapitlu 24 ta' Mattew. 24 ta' Mattew vers 11 jgħid li ħajkun hemm ħafna profeti foloz u ħajqarqu b'ħafna. Ħabib tiegħi, tħallux il-min iqarraq bikom. Allura ħanaqfaw. Il-programm ta' wara dan se jkun daqsxejn kontroversjali, ħanurukom l-iswed fuq l-abjad fil-kelma tal-Alla fejn il-bniedem meta ġibi xjemel translation tal-kelma għamel xi żbalji ifhem mhumiex żbalji li batuk l-infern jew għall-ħajja ta' dejjem. Imma aħna qed ngħidu wara ma titqalqux u meta n-nies jibdu jemmnu affarijiet żgħar naqra jispiċċaw biex anke gidba kbira fl-aħħar jibdew jemmnu. Meta inti tibda temmen gideb żgħir jew żbalji żgħar, tispiċċa biex anke mbagħad tibda temmen żball kbir jew gidba kbira. U din hija l-problema li l-Knisja Kristjana moderna għandha llum. Illi qed temmen gidba wara l-oħra f'ċerti affarijiet f'partijiet tal-Iskrittura, imma fil-programm ta' wara dan sar inqajmuhom. Għandna 5 skritturi li huma ħafna differenti minn dawk li għandna miktub fil-Bibji tagħna. U allura t-tagħlim fuqhom ikun differenti. Ma dak ħanħalluh għal programm ieħor. Bħalma dejjem ngħidilkom ħbib tiegħi qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.